L-ewwel ta' April, il-ġurnata fejn bosta nies jipparteċipaw f'ċajt ħaffif fuq oħrajn, ħbieb jew qraba, iżda mhux biss. Mill-klassika teba fuq il-flokk għall-lazz taż-żarbun maħlul jew fuq skala akbar xi aħbar inventata li tikkonċerna pajjiż sħiħ jew anke globalment, iċ-ċajt li wieħed joħroġ bihom f'dan il-jum huma bla limitu. Madankollu huma ftit dawk li jafu l-oriġini ta' din it-tradizzjoni tal-ewwel ta' April u għalkemm mhux ċara minn fejn bdiet, hemm min jemmen li din il-ġurnata ċajtiera tmur lura l mill-inqas 600 sena fejn din tissemma fil-ktieb ta' Geoffrey Chaucer bl-isem The Canterbury Tales. Hawn l-awtur jirreferi għar-rakkont bħala ċajta fit-32 jum ta' Marzu, jiġifieri l-ewwel ta' April. Fl-1508, il-poeta Franċiż Eloy de Merval għamel referenza għal din il-ġurnata bħala Poisson d'Avril jew il-ħuta ta' April, kif jisibuha wkoll fost il-ġirien tagħna fl-Italja. Intant, fl-istess żminijiet fi Franza stess, min beda jiċċelebra l-bidu tas-sena kalendarja f'Jannar li daħal uffiċjalment fl-1564 kien jiddieħek b'dawk li kienu baqgħu jfakru l-bidu tas-sena bejn il-25 ta' Marzu u l-ewwel ta' April. L-ewwel referenza Brittanika għal April Fools jirriżulta li kienet fl-1686 minn John Aubrey, fejn irrefera liha bħala Fool's Holiday. U kien propju fl-ewwel ta' April tal-1698 fejn il-poplu Ingliż bela ċajta li ħdejn it-Tower of London kienu qed jinħasslu liljuni. Studju li seħħ fil-ħamsinijiet tas-seklu 20, il-folkloristi Iona u Peter Opie innotaw li tradizzjoni baqgħet għaddejja bil-ħin ta' tmiem iċ-ċajt ikun mat-tokki ta' nofsinhar. Hekk kif ċajta wara dan il-ħin ma titqis aktar ċajta, iżda min jagħmel iċ-ċajta jitqis li kienu nnifsu ċ-ċajta. Lilhinn mill-istorja, anke ħafna jkunu konxi u attenti biex jevitaw ċajt, qtajja jew aħbarijiet folozz bla bżonn, fl-aħħar mill-aħħar daħqa fil-limiti tagħha ma tagħmilx ħażin laqqas.